Il-litterizmu tal-medja huwa essenzjali biex is-soċjetà tkun informata u kapaċi tiddistingwi bejn il-fatti u dak li mhuwiex minnu. Dan ħareġ waqt konferenza fil-Mużew Marittimu iffukata dwar is-suġġett tal-medja li laqqet fiha akademiċi tal-medja, ġurnalisti, rappreżentanti ta' stazzjonijiet lokali, influencers kif ukoll letturi li għalmu s-suġġett tal-medja. Matul il-konferenza l-parteċipanti ddiskutew kif il-medja tista' tkun aktar ta' għajnuna u ta' għarfien għal kulħadd. Ġie spjegat li f'dinja fejn id-diżinformazzjoni qed tiżdied brata maġla, Malta qed tieħu passi konkreti biex issaħħaħ il-kapaċitajiet tal-pubbliku fit-tfittxija u l-verifika tal-informazzjoni. F'diskors li għamel għal din l-okkażjoni il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u Gvern Lokali u Mbonnici li wkoll ħadem bħala ġurnalist f'Żożitu saħaq li l-fake news sfida serja d-demokrazija u s-soċjetà tagħna. Dan għax id-diżinformazzjoni qed tinxtered b'veloċità allarmanti u tħalli impatt fuq l-opinjoni pubblika. Għalli din saħansitra ddajjef fil-fiduċja fix-xjenza u l-istituzzjonijiet. Il-Ministru tenna li hu kruċjali li nsaħħu l-litterizmu tal-medja, speċjalment fost iż-żgħażagħ biex nitalmu niċċekkjaw il-fatti u niddefendu l-verità. Iċ-Chairperson tal-Bord tal-Media Literacy Development Charles Kassar spjega l-pjani tal-Bord ta' snin li ġejjin, fejn qal li fost affarijiet oħrajn se jibda jiġi preparat materjal edukattiv li se jitqassam lill-letturi fl-iskejjel, kif ukoll se jsiru sessjonijiet ta' taħriġ kemm għall-edukaturi kif ukoll għal persuni anzjani fiċ-ċentri ta' matul il-jum. Il-konferenza kienet maqsuma f'żewġ sezzjonijiet. Fl-ewwel sessjoni panel ta' esperti ddiskuta d-diżinformazzjoni u l-fake news, filwaqt li fit-tieni waħda saru workshops fejn l-esperti fl-udjenza taw il-kontribut tagħhom b'soluzzjonijiet konkreti dwar kif nistgħu nsaħħu l-litterizmu tal-medja fil-komunità.